Il-Maġistrat Claire Staffraġ Żammit rad biżżejjed evidenza sabiex tpoġġi lil George De Giorgio magħruf bħala ċ-Ċiniż, lil ħuħ Alfred De Giorgio magħruf bħala l-Fulu, flimkien ma' Vince Muscat magħruf bħala l-Koħħu taħt qatt ta' akkuża brabta mal-omiċidju tal-blogger Daphne Caruana Galizia. Fawla mimlija daqs bajda bil-ġurnalisti u bil-qraba ta' Caruana Galizia taw ix-xhieda tagħhom 3 uffiċjali mit-taqsima tal-investigazzjonijiet kriminali. L-ewwel persuna majta fuq il-pedana tax-xhieda kien is-Surġent Brady Żammit. Dak nhar tal-qtil huwa kien qiegħed jakkumpanja lill-Ispettur Kert Zara fuq ix-xena tar-reat. Huwa xehed x'sab malli wasal fuq il-post u qal li tkellem ma' xut li kien fuq il-post dak il-ħin tal-esplużjoni. Is-Surġent tkellem ukoll ma' Matthew Caruana Galizia, wieħed mit-tliet tfal tal-vittma. Is-Sur Żammit qal ukoll li kien preżenti meta nġabru numru ta' filmati ta' kameras tas-sigurtà li kienu flakwati tan-naxxar ta' Sliema fejn raw jekk kienx hemm movimenti suspettużi minn xi nies jew karozzi. Xehed ukoll il-kuntistabbli Josef Ġerada li spjega kif l-għada li seħħ il-każ intbagħtu fl-akwati tal-bidnija sabiex jelevaw filmati mill-kameras tas-sigurtà kif ukoll biex jistaqsu lill-bdiewa u kaċċaturi jekk fil-jiem ta' qabel rawx movimenti suspettużi. Madankollu huwa spjega li fl-akwati ma kien hemm ħadd. Ġerada ltaqa' wkoll ma' iben Caruana Galizia fi Trade Fairgrounds fin-Naxxar fejn spjegalu eżatt x'kien ġara fil-jum ta' qabel. It-tielet pulizija li tkellem kien Xavier Sherry. Il-pulizija qal li kien hemm informazzjoni dwar karozza suspettuża fl-akwata tal-batterija ta' Targa Gap. Min informazzjoni li ġabru jidher li din il-karozza kienet qed tiffrekwenta l-inħawi qabel ma sar id-delitt u wara ma deritx aktar. Is-Sur Sherry kien preżenti wkoll waqt it-tfittxija li saret ġewwa t-tinda tal-patata fil-Marsa. Fost affarijiet li ġew elevati mill-Marsa kien hemm notebook u mazz ċwievet. Ġiet ikkonfiskata wkoll il-Mercedes ta' Alfred De Giorgio li fiha nstabu pendrive, internet key u numru ta' dokumenti. Mill-vettur ta' Vince Muscat ma kien hemm xejn x'jista' jiġi elevat għajr xi dokumenti mediċi. Madankollu minn dik ta' George De Giorgio ġew elevati wkoll numru ta' USB sticks u Wi-Fi router. Wara li ġiet iddikjarata sigura mill-membri tal-Explosive Ordnance Department tal-Forzi Armati, il-Pulizija daħlu fir-residenza ta' Alfred De Giorgio f'San Pawl il-Baħar. Ġo din ir-residenza instabu kważi 5,000 euro moħbija wara nkwatru kif ukoll top-up card tal-5 euro. Il-kuntistabbli xjed ukoll kif fil-ġimgħat ta' wara r-reat kien intbagħat jiġbed filmati tad-dgħajsa Maja. Sherry flimkien ma' pulizija ieħor għadu f'pożizzjoni strateġika fil-port il-kbir fejn ġibdu filmati tad-dgħajsa dieħla fil-port. Il-pulizija qal ukoll li George De Giorgio kien qed isuq id-dgħajsa. Kien hawn fejn fil-kontro eżami l-avukat Martin Muscat staqsa kemm hu possibbli li wieħed seta' jaraf persuna minn 60 metru bogħod. Il-filmati ta' din id-dgħajsa kif ukoll xi ritratti għaddew għand il-qorti bħala evidenza. Sherry spjega kif fis-26 ta' Novembru flimkien ma' numru ta' uffiċjali tal-FBI żaru diversi żoni madwar Malta sabiex setet tinġabar informazzjoni miħdejn it-torrijiet ta' trasmissjoni tal-mobiles. Min-naħa tiegħu l-Ispettur Keith Arnaud ippreżenta lill-qorti bid-dettalji kollha tat-telefonati li saru mit-tliet irġiel. Din l-informazzjoni ġiet mgħoddija lill-Pulizija mill-kumpaniji li pprovdew is-servizz telefoniku lill-mobiles tal-irġiel. L-Ispettur Arnaud għadda wkoll xi ritratti li nġibdu mix-xena tar-reat fosthom dawk tal-apparat li allegatament kien imqabbad mal-bomba. Kien għalhekk li l-qorti ppreseduta mill-Maġistrat Claire Staffraġ Żammit qalet li bl-evidenza li hemm tista' tpoġġi li 3 irġiel taħt att ta' akkuża. Il-każ ġie deferit għall-ewwel jum ta' frar tas-sena l-ġdida, madankollu l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali jista' jiddeċiedi li joħroġ l-att ta' akkuża qabel.